Il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika l-Prim Imħallef Joseph Azzopardi iddeskriva bla bażi u infondat il-ment imressaq minn Robert Aquilina f'isem l-Għaqda Repubblika dwar xi konflitt ta' interess mill-Ministru Silvio Xkembri fl-użu ta' uffiċini u trasferiment ta' art pubblika fil-Mellieħa u Ħalluqa. Fil-fatt wara l-investigazzjonijiet tiegħu il-Kummissarju ma sab xejn minn dak li kien qed jiġi allegat u ddeċida li jiċħad l-ilment u jagħlaq il-każ. L-ilment li kien ippreżentat fis-27 ta' Marzu tal-2023 minn Dr. Robert Aquilina kien ibbażat fuq rapporti ta' Shift News li penġew xi konnessjoni diretta lejn l-użu minn Xkembri ta' uffiċċji f'Ħalluqa u Siġġiewi u trasferiment ta' art pubblika fil-Mellieħa l-iżviluppaturi. L-allegazzjoni kienet li l-Ministru ordna trasferiment tal-art lis-sidien tal-uffiċċji bħala tpattija tal-li permettew li jużhom. Minkejja dan il-Kummissarju għall-Standards ikkonkluda b'mod ċar fir-rapport tiegħu li liġi lanqas tagħti xi seta lill-Ministru biex jagħti istruzzjonijiet dwar il-beħ u trasferiment ta' xi artijiet partikolari. U rrimarka wkoll li għalkemm il-liġi biss mhux biżżejjed bħala garanzija tal-awtonomija assoluta ta' awtorità pubblika, l-awtorità tal-artijiet għandha struttura ta' tmexxija li ma taqax taħt il-kontroll ta' Ministru wieħed. Minn barra hekk mill-investigazzjoni ħareġ li d-deputata tal-Oppożizzjoni maħtura bħala gvernatur fuq l-awtorità tal-artijiet jiġifieri Rebecca Borch kienet ivvuta darbtejn favur kemm fuq il-valur tal-istess art kif ukoll fuq l-ħruġ għall-beħ tal-art fil-Mellieħa. Dwar l-uffiċini il-Kummissarju konkluda li l-Ministru Xkembri kien iffirma konvenju reġistrat u ħallas il-pagamenti kollha rispettivi tat-taxxa u tad-depożitu f'Diċembru tal-2021 għall-uffiċċju f'Ħalluqa waqt li ġew ukoll ippreżentati kopji tal-kuntratti rċevuti tal-kirja għall-uffiċċju fis-Siġġiewi li l-Ministru kienu li jikri għal snin twal. Għalhekk il-Kummissarju konkluda b'mod ċar li ma kienx hemm possibilità ta' konflitt ta' interess u l-allegazzjonijiet kienu kompletament infondati.